Xi ħaġa li meta tallimta kienet literalment hekk belħitni, xi ħaġa li vera kienet oġbitni kienet illi dak li aħna nirrepetu, tajjeb li nirrepetu ta' spiss, għandu ħafna iktar qawwa fuqna minn dak li konna nemmnu qabel. Mela pereżempju, ejja nġibu eżempju l-każ ta' persuna illi joġbu għal ħwejjeġ. Jekk temmen illi pereżempju il-ħwejjeġ tal-moda huma l-mod tal-kelma jien nafsu post biż-żokra barra ħanivvinta xi ħaġa, jekk toqgħod tirrepeti tgħid le, il-moda hija li ż-żokra tkun mottija. Il-moda hija li ż-żokra tkun mottija. Il-moda hija li ż-żokra tkun mottija, tajli da x'inhu jgħid illum x'qed jixrob. Mu qed nixrob xejn partikolari, però sabu illi dak li nirrepetu ġisimna u moħħna għandu tendenza illi isegwih. U tajdu li d-xanda x'taqsam ma li inti tħobb tipritka fuq il-fat loss u fuq it-toning. Sabu hekk, illi jekk pereżempju aħna konna nemmnu illi aħna ħoxnin, tajt pereżempju jiena ħanżir, jiena wikkiel, jiena oħxon, jekk inti dawk il-beliefs qegħdin x'imkien ġo moħħok. Però issa taqbad tirrepeti affarijiet ġodda bħalma tgħid jiena qed insir persuna fitt. Jiena qed insir persuna fitt. Jiena qed insir persuna fitt. Jew tajt pereżempju jiena naf nikkontrolla l-ikel. Jiena naf nagħmel għażliet ta' ikel aħjar. Jiena naf niekol aħjar. U dawn affarijiet tirrepetihom, mhux biss ġo moħħok imma kważi l-aħjar tgħidhom bil-paroli. Avolja ħajkun hemm min jaqtak ta' miġnun, jew li m'għandekx tagħmel, jew li spiċċajt titkellem miegħek innifsek. Dawn il-beliefs, dawn ir-repetizzjonijiet għandhom qawwa kbira fuqna. Mhux ta' bxejn hawn diversi reliġjonijiet, fosthom anke pereżempju l-famuż Rużarju. Ir-Rużarju x'jagħmlu? Nirrepetu dejjem l-istess talba, waħda wara l-oħra. U di jużawha ħafna reliġjonijiet għax sabu li għandha qawwa kbira fuq moħħna kif jirraġuna u fejn ħajna naslu. Nistidilkom anka tfittxuhom dawn l-affarijiet daw jgħidulhom mantras, M-A-N-T-R-A-S, mantras, illi iva anka fejn jidħol il-fett loss tagħna jekk aħna nirrepetu l-affarijiet kif nixtiequhom li jkunu, mela ħareġ ngħidilkom. Tajt pereżempju jiena qed insir persuna fitt. Jiena qed insir persuna fitt. Dawn l-affarijiet ħajjgħinukom u jgħinukom ħafna. Jekk tasbu li tallimtu xi ħaġa minn dal-video, ħanitlobkom tagħmlu like u speċjalment share ħalli ħbib tagħkom ta' Facebook jarawh ukoll. Niltaqgħu.